Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Artiklu ippubblikat fis-sit internazzjonali tal-aħbarijiet Euraktiv ikkritika bl-aħrax il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Il-kritika saret fil-kuntest tal-fatt li l-Prim Ministru Konservattiv Grieg li għamel parti mill-Partit Popolari Ewropew irrifjuta li jiltaqa' mal-missjoni tal-Kumitat tal-Parlament Ewropew dwar il-libertajiet ċivili, il-ġustizzja u l-intern il-libe dwar l-istat tas-saltna ta' dritt fil-Greċja. L-istess għamlu il-prosekutur ewlieni, is-servizzi segreti, il-kapijiet tal-pulizija u saħansitra il-President tal-pajjiż. Ir-raġuni uffiċjali li taw l-awtoritajiet Griegi kienet li l-iskeda mimlija tagħhom wara l-inċident tal-ħabta bejn żewġ trejnijiet li seħħet ftit tal-jiem ilu. Il-Euraktiv innota li l-Partit Popolari Ewropew li miegħu huwa affiljat ukoll il-Partit Nazzjonalista Malti ta' bidu għal dak li sejjaħlu is-sabotaġġ ta' żjara tal-Kumitat tal-Parlament Ewropew f'Ateni billi ħabbar li l-membri tiegħu f'din il-missjoni kienu se jirtiraw minnha minħabba l-inċident tal-ferrovija. L-artiklu ikkritika lil Roberta Metsola talli baqgħet siekta quddiem dan kollu u rrapporta li meta intalbet għal kumment hija ma weġbitx. Dwar dan kiteb fuq il-medja soċjali il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista u l-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Alex Agius-Saliba u għaddeskriva dan bħala każ ieħor ċar illi juri l-ipokrezija u d-double standards tal-Parlament Ewropew u ta' Roberta Metsola u affakkar li dwar pajjiżna kien sar plejtu sħiħ delegazzjonijiet mill-Parlament Ewropew u b'riżoluzzjoni waħda wara l-oħra fuq saltna dritt min-naħa tiegħu il-Gvern Malti u l-istituzzjonijiet dejjem wieġbu u kienu disponibbli biex jiltaqgħu mar-rappreżentanti tal-Parlament Ewropew. Issa fil-Greċja fejn hemm Gvern tal-Partit Popolari Ewropew, Roberta Metsola u l-Parlament Ewropew baqgħu siekta u ma kkundannawx il-fatt l-istituzzjonijiet u l-awtoritajiet Griegi għażlu li ma jiltaqgħux ma' membri parlamentari Ewropej dwar kwistjonijiet gravi dwar is-saltna dritt fil-Greċja. Alex Agius-Saliba ħabbar li għamel talba lil grupp tas-Soċjalisti sabiex il-ġimgħa d-dieħla titmexxa riżoluzzjoni li tikkundanna lill-Gvern Grieg u skiet it-tarrax ta' Metsola u l-Partit Popolari Ewropew dwar dan il-każ.